Nilqakom għal din is-sezzjoni, sezzjoni dedikata lill-klib u jkollna minn ġimgħa l-oħra ratez differenti ta' klib fejn itgħallmu aktar dwarhom. Għal din is-sezzjoni għamijaj li Denis Ċiberras, grazzi li rġajt qiegħed magħna u grazzi wkoll talli oġbu jkun fl-istudio magħna Dr. James Gallia bil-kelb tiegħu ta' razza Italian Greyhound. Mela, nibda bik Denis l-ewwel kif inti? Tajjeb, ninsabu tajbin hawnhekk komdi. Soltu. Naqra relax, naqtaw daqxej mit-tensjoni tal-ħajja, xej tax-xogħol ta' kuljum. Illum għandna magħna kif qed tgħid inti l-Dr. Gallia magħna u bil-kelb sabiħ tiegħu eleganti ħafna Italian Greyhound. Bħalma naraw huwa kelb li huwa li juri intelligenza kbira ġa fih, huwa kelb żgħir, huwa wieħed mill-ewwel klib li huwa bħala li ntużaw bħala lapdog, ġifieri dan għandhom storja li jmorru fuq 2000 sena ilu, ġifieri hemm dokument mhux dokumenti, hemm traċċi li żied milli flok dokumenti rrid ngħid, minn Pompej, minn żmien ta' Pompej, ġifieri manka fit-tombs tal-Eġittu, ġifieri li meta jiċċekkjaw l-iskeletru tagħhom tal-mummies li kienu ndifnu ġo fihom, tara anke klib mhux tal-Italian Greyhound huma xi ħaġa simili jew viċin ħafna tagħhom. Però mbagħad dawn ħadu l-isem Italian Greyhound għalkemm minn jgħid li ġejn anke minnaħa tal-Greċja u t-Turkija. Però ħadmet ħafna fuqhom din il-breed huma r-Rumani, ġifieri nerġgħu mmorru snin il-bogħod ħafna. Daħlu ġa l-Ingilterra però mbagħad fis-17th century u hemmhekk komplew jiżviluppaw anke daqsxejn iżjed il-breed. Huwa kelb sabiħ ħafna, kelb tajb ħafna għal-ġaddar. Mat-tfal bħala kelb huwa tajb, però għandu problema li tant kemm huwa eleganti li jista' jwaġġalek ħafna malajr biex jikselek saqaj, ġifieri. Delikat ħafna. Rridu noqgħdu daqsxejn attenti, huwa kelb li huwa ħaj ħafna, jħobb jilab, ġifieri huwa jħobb speċi jiġri wara xi fenek jew affarijiet hekk. Però meta speċjalment ikun hija ġadar qiegħed fuq madum affarijiet li ħajżloq, ġifieri ġera italla speed enormi għas-size tiegħu, aħna meta tara kelb ta' 4 to 8 kilos, jitla like 25 miles, ġifiri jitla up to 40 kilometers. Ġifiri dan jaċċellera speed kbir kemm għas-size tiegħu, ġifiri kif taraħ għaw minn jgħidilhom, ġifiri huwa l-Greyhound żgħir. Il-miniature, però ħafna minn nies li jibridjaw speċjalment barra jaħdu għal jom ta' tgħidilhom miniature Greyhound, ma jaċċettawiex, ġifieri b'żajt ngħidha. Però James għadu jibda bihom, ġifieri huwa naħseb l-ewwel kelb li għandu l-Greyhound. Qatt ma rajt Malta minnhom huwa kelb sabiħ ħafna jgħandi l-whippet li huwa simili tiegħu, x'inti għandek il-Greyhound l-Ingliż, għandek il-whippet u għandek li huma simili ta' xulxin u ma' razz differenti. Però ġifieri jixxibħu ħafna. Bħala xejp huma eleganti magħmulin ħafna għall-ispeed. Hemm kelb ieħor m'hawnx Malta li jgħidulu slowi. Tipo ta' Greyhound ma' żiet irqajjaq, għandu daru żiet attont, jagħtilhom ħa daqsxejn lejjaħ ukoll. Bħala meta bniedem jixxowja, ġifieri hemm daqsxejn differenza. Ma l-Ingilterra fil-UK Kennel Club jidħol bħala toy breed, ġifieri companion dog, mentri ma l-FCI jidħollok mal-hounds, ġifieri mas-sidehounds, għandek jgħidu l-group 10, ġifieri jidħol mal-whippet, greyhound, saluki u dawk it-tipu ta' klib, afghan hound. Bħala kelb, kif tara huwa kelb żgħir, jurik intelligenza kbira fih, għandu on u ġifieri jidħol għal ġarras l-iskal ma tkunx wiesa ħafna, ġifieri anke titqgħod attent x'tip toċċinga li ħatuża għax jista' joħroġlok minnha. U tiġi tapered tagħlaq ħafna għal mali mnieħer. Għandu aerodynamic tajba wiex hekk. Għandu l-mażil huwa tawali, ġifieri l-iskal hija ftit wiesa u joħorġu li widnejn joħorġu bħala rose ear biex anka r-rieħ ma jaqbadhomx jitkebbu eżatt wara l-iskal. Għandu ċest li jkollu angulation tajba
daru ma jkunx dritt jkun slightly għatton biex u meta jiġri u biex jitella dak l-speed irid jagħmel double stretch, jiġifieri meta jiftaħ. Però meta mbagħad jimxi bil-mod għandu mixja eleganti ħafna li jużawa ċertu żwiemel li għandu dik il-mixja ex sabi hackney movement jgħidu la eżattament. Għandu t-tejle li jidħol għal taħt pers li għandek id-dar huwa mhux dritt allura id-demp mhux bil-forza x'qiegħed jibża jitfok bejn saqajh, jiġifieri jinżel ftit l'isfel u għandu kervjatura, però meta jalertja ġifieri jitallgħu xi ftit u qed jieħu piċir ġifieri ħajferfer dembu bħal kulinkwa kelb ieħor. Għandu muskalatura kbira fuq il-naħa ta' wara bħala koxxa xu ġifieri il-rear drive tagħhom ġifieri ħaj jitfa' saqajh ta' wara jaqbżu naħseb sa geddumu meta jkun qed jingħalaq u ta' wara jiġu sal-warrani tiegħu u mbagħad meta jinfetaħ ħaj jinfetaħ stretch open kollu. Huwa kelb sabiħ ħafna, kelb li ma jħux ħafna xogħol, però trid tkun ħafna ta' precautions għalih biex ma jwaġġalekx. Għax kif qed jgħid li ftit tal-minuti ilu dawn it-tip ta' breeds iwaġġaw up to 25% minnhom li kollhom daqsxejn ta' ksur fis-saqajn. Jiġifieri delikati mhux ħażin. Min kollu wieħed minnhom bil-fors tagħmel attenzjoni kbira miegħu. Tajjeb ħafna. Dr. Gajlia, x'kien li għażilt din ir-razza? Naħseb waħd jiena jogħġbuni ħafna l-Italian breeds. Huwa wieħed mill-16 razza ta' Italian breeds ta' klieb li ġew mill-Italja. U li taffaxxinani li huwa biex inkompli ftit mal-istorja huwa wieħed mill-uniċi klieb li ma nbidilx tul iż-żmien. Li hemm records li mir-Rumani sal-lum il-kelb baqa' l-istess. Hemm ukoll sabu żewġ skaletri fil-oqbra Ġizzjani li m'hemmx laqasem kważi m'hemmx differenza bejn il-kelb li nafuh illum. Li naħsbu li ġara li sar huwa li ċekknuh ftit iktar il-kelb. Li biżmien ċekknuh iktar. Jekk tħares ukoll, pereżempju, żewġ minn nies importanti li kellhom l-Italian Greyhounds, tlieta ħansemmi, huwa Katerina dei Medici li kellha she was very fond of him, il-Re Sole, King Louis the Great. U wkoll ir-re tal-Prussja għamel ċimiterju, kellu 55 kelb, 55 grej, għamel ċimiterju apposta li. Hemmhekk naraw li fl-istorja wkoll ġew impitrin mill-ikbar artisti fid-dinja, Giotto, Michelangelo, anke skulturati. Il-kelb ġivvintat biex ikun bħala sajthom, biex jiġri wara l-fenek. Batt il-faxxinu tiegħu u l-aristokrazija tiegħu ovvjament ġabitu fis-sali tal-rejiet pratikament. Il-karattru tagħhom huwa inkredibbli. Jien għandi breeds oħrajn, għandi breeds kbar, gun dogs, però il-karattru tiegħu tant hu affectionate. Affectionate imma in a boisterous manner li he's a happy dog u li ma impossibli ma tħobbux impossibli kif qal Dennis sew ma għandux ħafna kura ħlief l-attenzjoni kbira li jista' jikser is-saqajn ta' quddiem u nirrakkomanda min jitħajjar anki għal din il-breed joqgħod attent ukoll li mlajns jixtru għax hemm lines partikolari li sfortunatament meħabba l-breeding u l-inbreeding ġabulhom il-bone density veru light u hum iktar prone għal fractures. Allura rridu noqogħdu attenti. Il-pija bħala kura oħrajn jieklu kollox. Importanti they need to be very slim. Ġifieri ma rridux naraw klieb ħoxnin li kważi x-xewka tad-dar u l-hip bones rridu jkunu jidru. Bħala kuluri, in ġenerali li sbaħ kuluri huma l-solids li hu dejjem aċċettat u jkollhom ftit abjad fil-ċest u fis-saqajn. Dan huwa Isabel, u mbagħad hemm il-black u hemm il-grey. U hemm ukoll il-varjazzjonijiet ta' tonality, però dejjem single color. L-Ingilterra, l-Amerika u l-Awstralja jaċċettaw ukoll abjad kullum kien. Which makes the dog look strange in all fairness, għax rajtom kemm il-darba l-Ingilterra u qatt ma laqtu li għajnejja hemmhekk.
irrit l-eżerċizzju avolja huwa kelb tad-dar imma jrid l-eżerċizzju u kies sa jkun anki jittieħed jiġri ġol kampanja ġoxi għal li tkun restricted, għajdan kjara xi ħaġa jista' jaħrab lek anke jkun well behaved, però importanti li jagħmel ħafna eżerċizzju. Għax inkella il-muscles ma jiddevelopjahomx. Min qed żgħira huwa rakkomandat anke mill-breeders li min qed żgħira jitħalla jiġri u jiġri ħafna. Għax hu kelb għalhekk. طيب يتħalla jiġri però fl-istessin huwa fraġili ġri kif se tkun. Ħanna, jiena dejjem ngħidilhom, pereżempju fil-bitħa tħallix siġġu. Għax it-tendenza dan ħajqbis siġġu jew id-dar oqgħod attent. Li pereżempju kollok sufan dan jaqbżu ġifieri jsumu xejn biex idur min-naħa-l-oħra jaqbżu min-naħa-l-oħra. U jekk ikollok il-madum jiżloq kif kważi kulħadd għandu hawn Malta, it-tendenza hi li ħajkser saqaj żgur. Allura trid toqgħod attent. Però they are very well behaved fid-dar jitgħalmu malajr, għalkemm huwa kelb li huwa ancient. Jiena waħda mill-li taffaxxinani, kelb antik, però jitgħallem malajr u jitgħallem is-sidu, jitgħallem il-ħaws speċi biex jagħmel barra u law l-affarijiet. Tajjeb ħafna. Meta niġu biex nixxowjaw tajjeb, il-mod kif għandek tħarġu ġifieri huwa daqshekk problematik ma naħsibx għaliex jitgħallem malajr. Le assolutament, once li tibda ddarrih iċ-ċinga, minħabba li l-movement tiegħu huwa naturali mhuwiex enforced bħal ħafna klib fix-show sfortunatament ninfurzaw li jitrottjaw. Dan il-movement tiegħu ta' hekni, ta' dawk kishom dawk kishom il-freezians pereżempju li jollu saqajhom qoddiem. Kif inhu mibni morfoloġikament, iġallu jagħmilha naturali. Allura hija faċli ħafna biex tixxowja. L-importanti mbagħad dan għandu konfidenza kbira. Combination bejn il-handler jew is-sit u l-kelb. Ġifieri jkun hemm dejjem dik il-combination mhux ġust qatt ma rah qorret jista' jkollok hekk ikollok kelb li huwa very socialized. Imur ma' kulħadd. Però is-sidehounds hemm ħafna mill-breeds minnhom li jibgħatu ġifieri. L-angulation kif jaraw ċertu sidehounds ħafna minnhom ġifieri sidehounds jaraw differenti minn kif jaraw klieb oħrajn. Ġifieri l-għajnejn jaraw degree ikbar. Li kont ħanajt biex inkompli fuq Dennis għalkemm Gastone huwa super konfidenti u ma jdejqu xejn. Imma ħafna mill-li telling greyhounds mhumiex hekk. Ħafna telling greyhounds kif jersaq stranger ħalli jitkebbeb u jitrijed. Because they are very sensitive and they look huma jafu li huma fraġli bħala klieb. U tara xi ħadd kbir ġej fuqek ovvjament hija normali, hija response normali. Right. Għalhekk jagħmel dik ir-reazzjoni, għax fi huma fraġli allura jaraw xi ħadd stranger. Għamel xajt ewwel wieħed rajt ħafna u kont konċernat ħafna minn ħafna kennels bil-problema ta' shyness tal-biża. Għax biex issib kelb konfidenti bħal dan trid mhux faċli. Mhux faċli. Interessanti. Jiġifieri importanti li jidra jkun diġà ġara il-handler. Bħal kull kelb socialization huwa importanti ħafna. Biex huma ma jħossuhomx threatened. Eżattament. Anki għalihom innifisom. Għax għalkemm iżommu d-dar u miegħek happy, imma jekk ħriġtu barra u għalih huwa stress li ħriġtu barra, il-kelb mhuwiex happy. Eżattament. Iva Dennis. Biex inżid xi ħaġa oħra mal-kuluri, kuluri hemm ħafna aċċettabbli ġifieri, però l-black and tan jew blue and tan għal-mod ta' kemm kif ikun ix-shape ta' l-kulur ta' Rottweiler jew Doberman biex jifhmuni se n-nies, dak mhuwiex aċċettabbli waqqas jekk ikunu brindi li ġifieri jkun it-tigrat. Però ġifieri l-iżjed li ħansibu minn daw meta naraw fuq xi stampi, normalment ħassibu one color. Jew kellha jkollu dak il-kulur u jkollu l-abjad ma' saqajħ u naqra żgħira ma' ċest. Bħal mandu. Gastone għandu ftit abjad ukoll hawnhekk mhux hekk. Ġifieri jkun two color mhux party color. U solid color, dak huma li żgħid li dan. Kif qegħdin ngħidu dawn jgħixu ħajja twila mhux ħażin fejn breeds oħra ġifieri jitilgħu 13 years hija normali ħafna, anke up to 15 years. Importanti li ttieħ ħajja tajba, nutrizzjoni tajba, eżerċizzju ġifieri mexxejtu, però jekk issib għal hija confined u tlaqtu jiġri fija.
أمك هي لحيار اكزرسايز شو أعمل دوك زوج سبرينتس ومبطي ريلاكسيا ويقطع جدار مع الفاميليا كلها. طيب هفنا انترسانتي غرسي هفنا دينيس غرسي كل الدكتور غاليا تالي كنتو معنا انترسانتي منز اللوم تكلمنا دوار الاتاليان غري هاوند موفيا من تهلنا أكتر في الدتال دوار دين الرسا بارتيكولاري منا ونحكي ساسا نكمل بالبروغرام تانا على كيب أو سيكونا.